Iselmilkom, nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza, grazzi għal feedback ittuni fuq il-paġi ta' Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram. Il-programm tal-lum huwa partikolari ħafna. Iddeċidejt illi nlaqqa żewġ familji illi għandhom uliet illi fil-pubbliku u anke mhux fil-pubbliku huma fl-opinjoni tiegħi għax issa ili nafhom ħafna snin tfal straordinarji. U dawn it-tfal xtaqt li nġib uħut mill-ġenituri tagħhom, ovvjament peress l-istudio ma jippermettix lil kulħadd ħabba l-ispazju, allura persuna waħda għandha l-mama tagħha u l-persuna li ħor għandu il-papa tiegħu. Illum fil-programm għandi l-Gwen Grafina li l-kol tafuha minħabba li la snin twal issa mindu kienet tifla veru saret tfajla ħelwa bil-programmi ta' t-tisir tagħha fuq il-paġni tagħha Gwen's Cooking Club, il-mama tagħha Molly, illi naħseb Molly popolari Gwen imma Molly popolari wkoll għax tiġbed is-simpatija u kol rajnija fl-ewwel edizzjoni ta' Come Dine With Me Malta u ħarġet bl-unuri għax rebħet, imma jiena ili nafa personalment u vera gustuża mara ħelwa ħafna. Għandna wkoll lil Paul Buħaġar illi fil-professjoni tiegħu għallim tal-arti imma jispikka wisq it-tifel tiegħu John Paul Buħaġar illi llum għandu 18-il sena. B'konċidenza ftit ta' snin ilu intom it-tnejn kontu fi programm Kuxjenza meta kien dwar it-tfal. Issa llum ma sax inġibkom fi programm dwar tfal żgħar għax m'intomx. Illum Gwen għandha 12 u dis-sena talaq 13 u John Paul għandu 18-il sena. Però l-istejjer tagħkom huma interessanti ħafna. Ftit ilu l-John Paul intervistajtu għaliex inserta li kien qaddes mal-Papa Leon fil-fatt meta kien kardinal meta kien ġie Malta. U allura interessanti ħafna l-istorja ta' John Paul li huwa tifel straordinarju. Ħalli nibda minn Gwen. Gwen, jiena niftakar kont tagħmel programmi Akumani, kont għadek tifla u sorprendejtni ħafna. Sorprendejtni għaliex dak iż-żmien għalkemm forsi kellek 8-9 snin. Kont diġà tifla matura ħafna, aħseb wara llum illi sirt ġbejba ħelwa ħafna u bqajt għaddejja ma' b'din il-passjoni illi issajjar. Illum min inti, Gwen? L-ewwel grazzi tal-komplimenti u l-introduzzjoni sabiħa. Hija dil-passjoni komplet tikber għandi ngħid u komplejt nesplora l-imħabba li għandi qed tisir, jiġifieri sena wara sena issa dil-5 sena tiegħi li insajjar fuq il-medja soċjali, fuq it-televiżjoni u hekk. U nista' ngħid li llum għadni għaddejja b'ħafna affarijiet differenti, iktar impenji, imma xorta qed tisir kellu priorità f'ħajti, ġifieri għalkemm ovvjament l-affarijiet tal-iskola żdiedu u dak kollu f'ħajti ovvjament l-impenji differenti, xorta kelli t-tisir tajtu priorità. Però interessanti ħafna inti l-passjoni li għandek li inti meta tagħmel dan il-programm mhux biss titrasmetti l-imħabba li għandek lejn it-tissir u tgħallimna biex insajru x'in l-ewwel waħda nitgħallem minn għandek mhix xi granke fit-tissir, imma nitgħallem ħafna minn għandek tgħinni għaliex inti tgħallem b'mod sempliċi ħafna, però mbagħad min-naħa l-oħra nara l-qalb kbira li għandek. Niftakar pereżempju li ftit ta' xhur ilu għamilt il-figolli għal Puttinu Kers u dejjem kull sena żżid, nibdu ngħid kif ħadd laħħaq dawk il-figolli kollha. Ġifieri inti mbagħad hemm dik il-qalb kbira, ġifieri inti dejjem trid tgħinux, Gwen. Aħna nippruvaw il-ftit li nafu, ovvjament nippruvaw nagħlmu u ngħinu. Ġifieri jien nemmen li kulħadd jitgħallem minn xulxin u qatt ma tieqaf titgħallem, ġifieri forsi llum naf daqshekk issa għadha nitgħallem xi ħaġa oħra u dejjem nippruvaw ngħinu lil minnu inqas ix-xortijat minnha u min għandu bżonn l-għajnuna per każu dis-sena, ovvjament għal 5 sena konsekuttiva rġajna minna l-figolli bil-għajnuna tal-mami wkoll mid-dar, mill-ċina tad-dar u dis-sena rnexxinna nagħmlu 1002. Għax ovvjament qatt ma tista' ġibhom bl-eżatt raġina. Alla jbirek, imma jiena nammira d-determinazzjoni tiegħek u Gwen qed nara li għalkemm fiżikament tidher issa twalt u ovvjament imbdilt għax ovvjament qiegħda tikber imma il-qalb ħelwa tiegħek għadha hemmhekk. Ikun hemm nies għax jiena insegwi mhux ħażin il-paġna tiegħek illi jiġu ikellmuk u jgħidulek grazzi taf li żammejtilna kumpanija. Iva, persuna żgħira
qalb li nipprova nagħtiha kollha il-ħafna nies differenti. Imma xi drabi pereżempju jien naf noħroġ immur x'imkien għax ovvjament ma noqgħodx id-dar biss. Imma ħafna nies iwaffquni u jkellmuni jew biex jgħidu li proset jew affarijiet oħrajn li relatati mal-proġetti li nagħmel minn Puttinu u l-iktar ħaġa li tmissli qalbi li sfortunatament xi drabi tisma' affarijiet minn għand nies differenti li jgħidulek pereżempju grazzi għax jiena għandi xi ħadd mill-familja li għandu bżonn lajnuna minn għand Puttinu jew tieħu l-kura jew u għaddit biċċ il-ġid, jew inkella dawk inqas ix-xurtjati. U din l-esperjenza fuq il-medja soċjali permezz tal-paġna tiegħek, kemm kabritek, ġifieri kemm inbdilt grazzi għal dawn l-esperjenzi għax inti bdejt mis-social media mbagħad illum tmur fuq televiżjoni, stajjer f'diversi hawnhekk qed naraw filmat tiegħek f'waħda mill-żjarat f'tant pajjiżi grazzi għal mama u papa li ituk għalija ituk trobbija sabiħa ħafna idduq ħafna kulturi inti u tara ħafna pajjiżi. Imma kemm kabritek din l-esperjenza, kemm tallimt, kemm inbidlet Gwen minn dak iż-żmien intervistajtek l-ewwel darba? Ifhem, kieku kelli mmur lura 5 snin, imbdilt ħafna bħala persuna għax forsi qabel kont u ma naħsibx li għadni daqs kemm kont, imma xorta naqra żgħira sija ġifieri meta kont immur fuq il-medja soċjali, ovvjament inti kull ma tara mobile, ma tkunx taf min qed jarak wara il-mobile, imma enitni li anka pereżempju nemmen iktar fija nnifsi, nikber bħala persuna, ninbidel nemmen li għal aspett pożittiv, illa li xanka pereżempju il-fatt li esplorajt xi ħaġa li forsi kont inħobb insajjer, imma ma kontx naf nħobb daqshekk insajjer u tallimt iktar identifikajt iktar x'inħobb nagħmel fil-ħin liberu tiegħi. Jiġifieri nbidlu ħafna affarijiet minn qabel u sa fejn wasalt issa u nemmen li affarijiet pożittivi. Qabel ngħaddi għal mamak, kif ħassejtek meta l-irwoli ġew inqalbu għaliex rajt il-mama fuq televiżjoni issajjari din id-darba, kif ħassejtek? Ifhem, aħna insajru ħafna flimkien anke jekk ikun nikla id-dar. Ma kellekx qalbek inqalam terz tara hemmhekk għaddejja dik kienet prova su eżami kien. Ifhem, jiena naf l-istress li kellha qabel, ġifieri ovvjament naf in-naħa li ma diritx fuq-television u nista' nassigurak li mhux l-istess. Imma insomma, imma kont kuntenta ħafna u kont qiegħda waħla mit-television ma nistax nistenna biex nara. Imma nixtieq ngħidilha proset għax naħseb li marret tajjeb ħafna. U anke ovvjament ir-riżultat. Imma le, kienet u support jgħinija, sintendi, imma kellha ħafna eġitament minn qabel li ma derx. Moli, kemm illum jien niftakar li meta kont intervistajta lil Gwen l-ewwel darba, ovvjament bħala qalbek kienet mimlija bil-ferħ tisma' lit-tifla titkellem dik il-maturità. Illum naf li intom inkollu flimkien, ma taddux mingħajr xulxin, ovvjament hemm relazzjoni tant sabiħa, imma kif jirnexxilek isseb il-bilanċ bejn isek il-ħabiba tagħha, però fl-istess waqt inti omma wkoll. Diffiċli biex inwiġibha għall-fatt li xi kultant, u di ngħidha bl-ikbar onestà, tkun li tkun iktar matura minni għax jiena ġifieri kaxxa infernali u fejn tidħol maturità naħseb li ħafna drabi Gwen tkun iktar matura minni. Pero iva, f'dal 5 snin rajt kambjament illi fiżikament, ovvjament ma tindunax għax inħin kollu kif għadt inti miegħi, għamin jara pereżempju tkun ilek ma tara kemm kbirt u hekk jien nara l-ħin kollu kif. Pero gburija kbira bħal kulhom li ovvjament gburija bit-tfal tagħha nara. Il-bilanċ bejn ħbiberija u jien ma nemminx f'dixxiplina militari, nemmen f'dixxiplina pożittiva, ġifieri dejjem kont ma' Gwen, qatt ma kien hemm rikatti ta' jekk ma tagħmelx hekk ma tħoġ hekk minix dak it-tip ta' persuna. Dejjem spjegajtilha u dejjem wiżnet x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Jiġifieri ħafna jgħidu li mara li min jaf kemm taqla għalek u min jaf l-kċina, min jaf hekk, taqla u jkun hemm mhijiex ovvja. Imma wara bħalma taqla tnaddaf ninatfu flimkien, jiġifieri imma qatt ma tilha le għax ħaddellek, le għax ħataqla lil affarijiet, dik qatt żgur li qatt ma tilha. Proset. Mela, u għanna wkoll il-Paul u lil John Paul. John Paul,
jiena meta rajtek niftakar fl-ewwel intervista li saritlek minn Television Malta mill-kollegi tiegħi ta' TVM News, impressjonajt ruħi tant li staqsejt għan-numru tiegħek għax rid niltaqa' miegħek. Kienet storja dwar il-kappella li tieħu ħsieb kemm kellek żmien dak iż-żmien, llum għandek 18. Il-kappella ilha f'idej issa 5 snin. Dak iż-żmien ħatta jiena ta' 14. Jiġifieri bdejt mix-xejjem pjuttost, jiġifieri llum nirringrazzja Mulej li ġibniha skont ix-xewqa tagħna, jiġifieri kienet challenge kbira ħafna għax biftit li kena dak iż-żmien illum issa llum għandna kappella kif dejjem xtaqna aħna. Imma għaliex ħadd ħsiebha din il-kappella x'kienet l-istorja ta' warajha? Mhux komuni tara tifel ta' 14 imur ġo kappella u jieħu ħsiebha u b'dak laqal kollu jien naf lok mort jien naf tara film jew jien naf. Jiġifieri bħala delizzju huwa sabiħ ħafna u partikolari wkoll. Ifhem, jiġifieri 5 snin ilu fil-ħin ġifieri ngħidlek l-aħħar mumenti ta' ommi ġifieri fuq is-soda ta' mewt ġifieri hi kienet qalt li x-xewqa ġifieri li ħaġa waħda nixtieq minn għandek li tieħu ħsieb dik il-kappella abbandonata. Ġifieri jew nsejħulek magħluqa. Kienet il-mama tiegħek illi ħallitna 4 snin ilu u xek. Eżatt. 4 snin ilu x'kien jisema l-mama? Debora. Debora, imma narawha fir-ritratt, wieħed mir-ritratt tisbih li għandek mal-mama. ċertament ta' 14 kont għadek żgħir ħafna, ġifieri kemm batejt illum meta tħares lura għalkemm ovvjament kellek il-mħabba u s-sapport kollu ta' missierek. Kemm kienet diffiċli għalik illi tlift waħda mill-leżes persuni f'ħajtek? Ifhem, ishom jinqata' ikollok 3 pilastri u għed minnhom qisu spiċċa. Qisu ħareġ minnek, ġifieri imma jiena pjuttost li mama ifhem orrejt mietet, imma pjuttost inħoss li għadha magħna ħafna. Ġifieri pereżempju anke tidħol id-dar, tħoss paċi kbira, ġifieri tħoss il-preżenza tagħha ġifieri. Għalija kienet diffiċli ħafna anke ġifieri fejn ġiet imbagħad skola u hekk kienet diffiċli għalija. Għaliex, ġifieri ovvjament x'inhuma dak l-affarijiet kont għadek żgħir wisq u 14-il sena. Ġifieri minn xiex tiftakar mingħajr ma nkattarlek iktar uġieħ, minn xiex forsi tiftakar li għaddejt imma llum Alla jbierek qed tħossok ferm aħjar. Ifhem dak iż-żmien ukoll ġifieri inti tkun qisek għadek dik it-trawma kera li għadek kif tlifti xi ħadd. U mbagħad ġifieri xi ftit minn wara kont ġejt ibbuljat ukoll. Ejja, ġifieri kont ġejt ibbuljat, ġifieri imma mbagħad nirringrazzja Mulej mbagħad sibt familja oħra, ġifieri nsellem minn hawnhekk ukoll l-iskola ta' ħajjer fejn huma għenuni ħafna, ġifieri chaplaincy mod partikolari. Ġifieri jiena llum ngħidu hekk fejquli ħafna minn dak li kont lift. U buljat għalfej bġejt buljat tifel bħalek simpatiku tant. Ifhem kien hemm ġifieri kienu buljawni għax metet li ommi ġifieri. Imma flok sibt għajnuna u sapport, ġifieri buljaw għax metet lek il-mama. Sibt ħafna imma ukoll sibt ukoll dejjem inti ssib it-tlajja u l-inżul ukoll. Di ma kontx nafa, John, u vera qed inħoss ħafna għalik il-fatt li għaddejt minn dan kollu. U jiena li nammira fik, kull meta niltaqa' miegħek jew nisimgħek titkellem, hemm xi ħaġa speċjali fik illi ma nafx, ma nistax niddeskrivija daqshekk fil-kliem, imma meta mbagħad sirt naf minn għandek stess li qed fil-proċess għandek is-sejħa jgħidu hekk, għandek is-sejħa biex issir saċerdot. Dik ma tantx issorprendejt ruħi. U din sejħa meta ħassejta? Is-sejħa l-ewwel darba qisni bdejt inħossha l-ewwel darba li bistabbati prattikament u ġifieri li bdejt inħossek dak il-ħin anke li tkun iżjed viċin l-artal u l-Ewkaristija. U mbagħad minn hemmhekk qisu dejjem bit-talb u kollox li jagħmel is-sejħa iżjed li jiena rrid insir naf iżjed il-Ġesu. Ġifieri. U x'tixtieq imma x'hemm ġo qalbek għaliex tilqaħħa dis-sejħa biex jekk Alla jrid tibda il-passi mbagħad eventwalment. Jiena dis-sejħa li tissejjaħ li Kristu, ġifieri jiena m'għandix għaxix
ma naċċettaħiex. Namlu dak li dejjem jitlob minn għandna hu. Ġifieri, u qiegħda sejħa wkoll jiena nixtieq ngħin in-nies inxandar il-kelma tal-Alla iżjed. Ġifieri ngħin in-nies li llum forsi tbiedu mill-Knisja ma nerġa' nressaqhom ukoll li l-Knisja. Ġifieri. U tara nies li jekk jtejt tara ħasra daw ħossuhom forsi l-bot mill-Knisja għal diversi raġunijiet. Ġieli tarahom madwarek u tgħid kemm nixtieq nagħmel xi ħaġa. Hija ħafna ġifieri regolari ħafna narahom ġifieri. Inti għandek din missjoni wkoll fil-kappella, però interessanti ħafna li inti iltqajt f'ħajtek u viċin ukoll ma' żewġ papiet, mal-Papa Franġisku, illi inti hemm marat naraw ir-ritratt kemm hu sabiħ dak ir-ritratt meta tlajt mal-Abbatini, x'ħassejt meta rajtu l-Papa? Jiena kelli x-xort iltaqa' miegħu wkoll. Meta tqajt ma' Papa Franġisku, ħaġa hekk sabiħa li għadni niftakar x'inġieb xoħod li bidejja hekk inħoss għafsa. Għafsek għafsa ta' qitek, imma mhux għafsa ta' qiet komuni, għafsa qiet ta' qitek xi ħadd vera importanti. Ġifieri wara kollox huwa l-Vigarju ta' Kristu fuq din l-art ġifieri. L-istess mbagħad meta ntqajt mal-Papa ġdid li għandna. Eżatt, Papa Leona wara ma kana qed itellgħu mill-ewwel ir-ritratt, spjegalna dak kien il-mosta xi sentejn ilu, u x'hekk? Dik kien hemm laqgħa tas-sinodu tal-isfijiet, kien hemm diversi sfijiet u kardinali. Jiena dakinhar kien hemm is-servizz ta' ċensier miegħu. Jiġifieri ħaġa ngħidu hekk li ma nistax ninsaqat, jiġifieri li naf li servejt ma' kardinal u dakinhar tal-elezzjoni tal-papiet, jiġifieri nara ħiereġ. X'ħassejt meta rajt il-Papa li ħiereġ bil-gallerija meta qal Robert Francis Prevost, x'ħassejt? Inti kont qiegħed miegħu. X'in smajt il-kelma Prevost qabadni ferħ kbir, ġifieri għax qed jiena dan qed intqajt miegħu diġà, qed jiġifieri intqajt miegħu bħala kardinal. Ngħid ġifieri ngħid persuna li ntqajt miegħu illum mara saret il-Papa ġifieri. Ara kemm diġà inti għadek daqstant żgħir, diġà ltqajt ma' żewġ papiet, ġifieri u għalik ifissru ħafna iktar għax inti qed f'din is-sejħa ta' saċerdozju. Ġo għaw Paul qed narak kif tisma' lit-tifel li dejjem nara fik u bir-raġun. Kif tisma' lit-tifel jitkellem tħoss qalbek hekk narak timtela hekk tħossok gburi, ovvjament hu. Imma t-tifel tiegħek bata. Xi tgħidli għal fatt kemm tħossok gburi li t-tifel tiegħek li ma kontx naf li bata minn bullying wara li ġiet nieqsa l-mara tiegħek. Illi xorta baqa' dan it-tifel miġbur bil-għaqal u baqa' għaddej fit-triq tiegħu tal-ħajja. Għad nirringrazzjak hemm l-istudentna. Ifhimni għaddejna minn perjodu ikra f'ħajtna hemm li titlef il-mara. Ibsa għalik, ibsa ħafna, għandek raġun, għandek raġun, għandek raġun. Imma l-fat li tara l-tifel illi għadda minn da kollu u għara kemm għamel esperjenzi diġa veru sbieħ u t-tifel tijak żgur ħajamel ħafna ġita xina anka nisimaw jitkellem nħossni fil-paċi, jaħseb u għara il-qoddim x'ħajamel. Ifhimni, dina ġiet f'xar kollox, ġifieri ma konna nafu xejn. F'daqqa il-ħin morna l-isptar, ġifieri. Kienet ġifieri ma damitx ħafna. Xejn xar kollox. Imma li kont nara ġufija jien anka f'ħajti meta żewġna dik l-esperjenza tagħha ċertu isu għada d-dari fis-sens warrajt nafu li mietet, imma dejjem l-inna l-mitna affer. U kemm diffiċli. U diffiċli ħafna. Imma id-dar ħallitinna paċi kbirek, anka mmorru l-kappella narmaw xi ħaġa. Ikun hemm wis paċi. Ġieli ndumu hemmhekk qed nagħmlu xi ħaġa.
Niftakar John Paul kien għalli l-għuna kienet diffiċli biex ngħidlu jien meta l-professuri għallu li m'hemmx tama. Kienet diffiċli għalija biex ngħid John Paul biex ngħid innannu. Għax illum innannu għandu 90 sena nsellim l minnaw. Għax jieħu sibna u jgħati Iżda b'xi mod anke t-tobba jgħinuna biex jiena wassal il-kelma ġampu. U niftakar li wara l-funeral, niftakar jisu tkun waħdek u ġi Ġampol għalli l-mama tixtieq li nieħdu ħsieb il-kappella. Għetlu Ġampol jiena mhux ħanajdek le, għetlu ma bħalissa asnaf xlaqatni. Għaxi kienet kollox jidu sibi. Aħna konna ħollu kollox fidejja, meċċina hi. U minn hemm jisnu badna ritmu. Badna ritmu ġiddi tal-bullying ta' Ġampol li tafatu l-ura fl-skola. Kien fonfor, naħsebu. Fonfor kontigu. U allura ridna ċertu affarijiet jerġa' kważi jibdew mal-bidu. Hija diffiċli ħafna jiena għalliem ġifieri jiddispeċina ħafna dawk it-tfal li jiġu ibbuljati. Kemm diffiċli li toħroġ minnha. Naraw minn Ġampol jien sakemm ħriġna minnha l-ħaġa u sakemm ġifu saħħi biex jagħmel eżamijiet, allura t-tardja imma sħabu t-tardja. Imma grazzja tal-Allah issa jiena jitem il-mama tajnu mhux lilu biss, ġifieri nittamaw falla għal dak kollu li qed tagħmel magħna u ma' ħafna nies differenti li jgħidulna pereżempju tlabta u għajnitni. Issa xi jrid il-mulej minna dak inħallu fidejha. Proset, xi ġimiel, imma nara veru dil-paċi anka jien istakkalmajt hekk qed nisimak titkellem kemm intom nies speċjali fis-sens li tibda tara li bħal Molly u Gwen intom ukoll dejjem flimkien. Ritratti flimkien, il-ħin kollu flimkien, di tal-kappella l-esperjenza flimkien, li ħaġa sabiħa ħafna u li barka wkoll. Molly, meta tisma' l-istorja ta' kemm tħoss il-fatt li tibda tara kemm hawn imma wkoll kemm tkun b'saħħtek illum. Għax hawn kattiverja jiena dili ġibbu li għax tilef il-lommu ma nistax nifhem onestament għalkemm il-bullying mu tollerat għat. Aħseb u għara f'kas sensittiv. Aħseb u għara f'kas sensittiv bħal dan. Inti bħala kif tħossok meta tisma' daw l-istejjer? Xej, tħoss qalbek tinafas u tajt naħseb minkejja li kelma krudili mawx kelma kemm hawn min jista' jkun kattiv. Għax bniedem tiġa jkun qed iġu għar-salib forsi xi kultant naħsbu li jkun itqal milli nifilħu. U mbagħad issib xi ħadd li jista' jagħmellek din l-azzjoni. M'għandix ġustifikazzjoni għall-ebda raġuni. Però mbagħad tisma' dan il-ġimil ta' kliem li jaħfru, jridu jaħfru u tara l-John Paul qiegħed f'din it-triq f'din is-sejħa li jagħmel il-ġid lin-nies. Gwen, inti ma naħsebx li l-ħajja tiegħek dejjem kienet niftakar fumani kienet kellek 8 snin kont qed hekk fil-klassi jkun hemm xi ħadd li ma jkunx okej miegħek, ma jkunx simpatiku miegħek. Diġà kont kellek ċertu kliem ħelu li għadt ma jiena xorta rrid nibqa' nħobb u rrid nibqa' mixja l qudiem. Għadek taħsibha bl-istess mod? Hija taw naħseb li nibqax, naħseb li jekk to wrong don't make a right, ġifieri jekk inti xi ħadd tagħmilek xi ħaġa ħażina billi tagħmel xi ħaġa ħażina lura, l-unika ħaġa li tista' tagħmel tigrava s-sitwazzjoni mhux iġibha aħjar. U naħseb li għalkemm diffiċli li taċċetta li forsi mhux kulħadd iħobbok bl-istess mod, naħseb li xorta importanti
li naħfru u nħobbu xulxin ma jfissirx li kollox jibqa' sejjer ħarir, imma ifisser li mbagħad minna ħatijak ma tkunx għamilt ħażin bħalhom. Proset. John Paul, ħanħalli l-aħħar kelma fidejk, parir għal min mtaqqal, inti tifhem l-ġurġi għax batejt ħafna diġà minn 14 sena li law. Parir għal dawk li forsi huma tfal, forsi huma adulti li iħossu ħafna toqol f'ħajjithom u forsi ma jarawx biex qed jaraw id-dawl fl-aħħar ta' triq. X'messaġġ għandek għalihom u nagħlaq il-programm? Wara, meta tkun għaddej minn moment mudlam, għandek dejjem tmur lej it-talb. It-talb ifejjaq kollox u juri d-dawl. Mingħajr it-talb m'aħna xejn. Mingħajr ma nemmnu fi Kristu u fi Trinità, aħna ma neżistux. Ġifieri kieku aħna ma nemmnux, aħna disprati, ġifieri u ma nafux fejn kunu mixjin. Ġifieri it-talb huwa ħaġa importanti ħafna. U wkoll il-maħfra. Il-maħfra bħal ġifieri nġibu eżempju bħal meta Kristu issalla taw tant torturi, aħna wkoll aħna rridu naħfru lil dawk li nagħmlulna ngħidu hekk xi deni. Proset John Paul, proset ħafna ħanibqa' nsegwik biex tkun taf għax veru nammirak. Grazzi Paul li ġejt, grazzi Molly u Gwen nibqa' nsegwik. Ili nsegwik issa attakka qed ngħid ili fuq 5 snin nsegwik jiena u qatt ma nixba narak. Grazzi li kontu magħna, grazzi li Licio Farrugia, direttur tal-programm tal-lum, grazzi wkoll il-kameramen fl-istudio, grazzi lil dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll u jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla b'aktar esperjenzi b'aktar stejjer, segwu Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram. Grazzi li kontu magħna.